Fil-Parlament, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil defenda l-aġir ta' Carm Mifsud Bonnici meta kien Ministru u ordna li ma jittieħdux passi Dixxiplinarji f'każ fejn kien hemm Mewt ta' persuna. Dan wara li l-Prim Ministru żvela l-każ ftit tal-ħin qabel u fisser kif dan huwa l-ewwel test ta' Simon Busuttil. Min se jġorra responsabilta' politika issa? Din faċli sul-Kap tal-Oppożizzjoni. Illum ħanebda bl-ewwel test minn naħa tiegħek. Għandek l-ewwel test ta' inkjesta illi ħatara ta' qablek li għamiltuha intom minn persuna illi kien hemm fiduċja fija bil-fatti kollha li intom sammejtuha moħbija u tagħmel sew li ċempel għax naħseb għandek fejn iċċempel u issa għandek għażla ċara. Għandek għażla ċara. Jien id-deċiżjoni kif kelli l-inkjesta quddiemi, kif kelli l-inkjesta quddiemi id-deċiżjoni ħadtha ftit tal-ħin, issa hu deċiżjoni l-lejla dwar x'ħad tagħmel dwar dan il-każ sul-Kap tal-Oppożizzjoni. Iżda Simon Busuttil iddefenda lill-Mifsud Bonnici u qal: X'tippretendi? X'tippretendi? Illi Carmenu Mifsud Bonnici li diġà wieġbek ma konċaw biex tisimgħu, illi Carmenu Mifsud Bonnici jirriżenja minn Ministru jekk mhuwiex Ministru? Jew qed tippretendi illi jirriżenja minn membru parlamentari? Busuttil ħassu komdu jagħmel dan minkejja li f'intervent qasir li matulu nstema' eċitat Carm Mifsud Bonnici ma ċaħadx dak li qal il-Prim Ministru u li huwa miktub iżwed fuq l-abjad fir-rapport ta' inkjesta. Fil-fatt l-uniku difiża li kellu kienet li ma milx cover up. Ħadd ma jista' jakkużani illi fdal fil-każ ta' dan iż-żagħżugħ Niġerjan li miet f'April 2011 jiena b'xi mod għamilt cover up. Intant fuq dan il-każ irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li jekk xi darba l-kamp tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista jrid ikun kredibbli u hemm nut għandu jgħid xi azzjoni ser jieħu fil-konfront tal-eks Ministru. Intqal li Busuttil għandu jgħaddi mill-kriem għall-fatti fuq l-affarijiet li tant jitkellem dwarhom u mhux jinħeba jew inkella kif kull darba qed jiġri meta jkun hemm każ fuq l-Oppożizzjoni jgħid li qed ikun ibbuljat.